Isħana u l-qilla tax-xemx. Isħana tila minn fuq wiċċ l-asfalt tat-toroq. Ħaddiema fil-qasam tal-kostruzzjoni jaħdmu taħt il-qilla tax-xemx. Is-sewqan fi Sħana qawwija huwa sfida akbar, l-aktar għal dawk li għal raġuni oħra qegħdin mingħajr air condition fil-karozza tagħhom. Isħana li tħalli nixfa kull fejn tgħaddi. B'Isħana jiżdied ir-riskju li jiżviluppaw xi nirien. Dan huwa grupp ta' nies li mill-Belt Valletta dam jistenna kważi siegħa għal karozza numru 41 jew 42 għal San Pawl il-Baħar fi Sħana li kellna taħt il-qilla tax-xemx. Min-naħa l-oħra hemm dawk fortunati li rnexxilhom itaffu mis-Sħana bil-frisk tal-baħar. Aktar ma tiżdied is-Sħana u jiżdied l-indiċi UV li tul il-jum tal-Erbgħa laħħaq skala numru 10, huwa importanti li wieħed jindilek u jilqa' l-ħsara tax-xemx. Fi Sħana li qed tagħmel dawra fuq il-baħar tinżel tajjeb. Fl-istess waqt li n-nies qed jirrilassaw fuq il-bajjiet kien hemm min f'din is-Sħana toqtol xogħolhom kien li joqogħdu attenti għal dak li jista' jinqala'. Il-mewġa ta' Sħana fuq il-Gżejjer Maltin ilha għaddejja tul din il-ġimgħa kollha. Tul il-jum tal-Erbgħa t-temperatura resqet viċin l-40 grad Celsius. Huwa mistenni li minn issa l quddiem is-Sħana tibda tonqos u t-temperatura tkun ferm aktar aċċettabbli. Fil-fatt tal-tmiem il-ġimgħa t-temperatura mistennija tinżel sew u nhar il-ġimgħa tkun mistenni li t-temperatura tinżel għal 33 grad Celsius, 6 gradi anqas minn dak reġistrat tul il-jum tal-Erbgħa.